Mingħajr l-ebda konsultazzjoni u fernezija biex il-Kunsill Lokali Laburista ta' Birkirkara jidher li qed jagħmel xi ħaġa ftit jiem qabel l-elezzjoni, il-bejja tal-Monti spiċċaw mkeċċija minn din il-lokalità. L-erba' l-aħħar jum li dawn kellhom jarmaw f'Birkirkara, Net News seta' jinnota kif ħafna mill-bejja għażlu li ma jarmaw xejn, anke għaliex f'posthom diġà beda xogħol ta' tqattih tat-triq. Stajna ninnutaw fost oħrajn kif bankina minnhom ilha maqluha ġimgħat għax wara l-inqalet, il-Kunsill Lokali skopra li l-madum biex jibniha mill-ġdid għadu ma wasalx. F'Birkirkara l-bejja ilhom abbandonati, tant li talbiet biex jitwaħlu tabelli biex ma jsirx parkeġġ fejn suppost jarmaw baqgħu injorati. Dan bil-konsegwenza li spiss isibu l-vetturi pparkjati flokhom u jispiċċaw irridu jaraw fejn se jarmaw. Iżda fejn se jintefgħu il-bejja tal-Monti. L-awtoritajiet iddeċidew li posthom issa se jkun f'nofs iż-żona industrijali ta' San Ġwan. Hawnhekk min se jispiċċa quddiem bieb ta' għalqa, min se jispiċċa fis-sqaq, nofs fl-imħarbat u nofsu fit-triq, bin-nies jimxu fuq it-trapu żrar, waqt li wieħed mill-bejjija se jispiċċa taħt siġra fejn lanqas għandu spazju biex joqgħod bil-wieqfa. Dan apparti li mistennija jittieħdu kważi 100 parkeġġ f'żona fejn diġà hija problema li wieħed isib jipparkja. Se jingħalqu wkoll diversi toroq. F'Mossal qajmet rabja fost sidien ta' mħażen u fabbriki li spiċċaw b'aċċess limitat jew magħluq. Uħud mis-sidien tal-fabbriki spjegaw ma' Net News li għadhom ma jafux kif se jduru bit-trakkijiet tagħhom u li saru jafu biss b'dan kollu meta raw ħaddiema jisprejjaw iż-żeba fit-triq biex joħolqu l-allokazzjonijiet tal-bejja. Rabja wkoll fost ir-residenti ta' San Ġwan li se jispiċċaw iduru d-dawra biex jaslu fid-djarhom. Dawk li tkellmu magħna nnutaw kif ilhom minsija mill-gvern li ftakar fihom biss meta ġie biex jagħlaq it-toroq malli ddeċida li jitfa' lil tal-Monti fit-triq tagħhom. Fost it-talbiet tagħhom li baqgħu minsija hemm dawk li ssir bankina biex għall-inqas ma jispiċċawx jimxu f'nofs ta' triq ta' żwejt kif ukoll biex isir bus shelter. B'dawn il-bidliet la kienu konsultanti l-bejja tal-Monti u lanqas il-Kunsill Lokali ta' San Ġwan. Għal-bejja tal-Monti saret biss laqa fil-Kunsill Lokali ta' Birkirkara ftit jiem qabel l-aħħar darba li ramaw f'din il-lokalità, iżda min organizza ma kienx jaf it-jom ir-risposti.